It-trasferiment lil privat ta' art maħsuba għal proġett soċjali lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali tant sar blaġla l-imkejjen fid-Dipartiment tal-Artijiet u Sorsi Legali fil-Gvern ikkonfermaw li d-dil huwa wieħed imbażwar. Dan żvelatu l-Gazzetta Kulħadd li żvelat kif id-Dipartiment tal-Artijiet ma kellu ebda saħħa legali biex jitrasferixxi l-art għal diversi raġunijiet. Fost oħrajn jista' jkun innotat kif it-trasferiment tal-art lil privat b'kuntratt iffirmat fis-7 ta' Marzu 2013 ma kellu mkien l-approvazzjoni bil-miktub tal-Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet li dak iż-żmien kien Jason Azzopardi. Fil-fatt l-eks Ministru Chris Said iffirma biss biex jgħid li l-awtorità tad-djar m'għandix bżonn l-art. Aġir pjuttost dubjuż għax l-awtorità tad-djar kellha iktar minn 7,300 persuna fuq il-waiting list. Iżda fuq kollox Chris Said ma kellu ebda awtorità jgħid lid-Dipartiment tal-Artijiet x'jagħmel bl-art u lil min jgħaddiha, dan għax hu ma kienx responsabbli minn dak id-dipartiment. Fl-għaġla li kollox isir qabel l-elezzjoni ġenerali, il-firma ta' Jason Azzopardi baqgħet ma waslitx u l-ftehim mal-privat sar xorta waħda. Dan fuq ittra ta' Chris Said li mkejjen legali fid-Dipartiment tal-Artijiet spjegaw li hemm dubji kbar dwar kemm għandha saħħa legali. Minkejja li għaddiet ġimgħa minn mindu l-Gazzetta Kulħadd żvelat din l-istorja, la Chris Said u lanqas l-eks kap eżekuttiv tal-awtorità Albert Buttigieg ma spjegaw għaliex l-art li kienet maħsuba għal housing soċjali għaddiet għand il-privat 48 siegħa qabel l-elezzjoni. Bl-uniku tweġiba li tal l-eks Ministru kienet dik li la kien ilu sena biss Ministru seta' jaġixxi biss qabel l-elezzjoni. Lejlet l-elezzjoni, natat l-art lejlet l-elezzjoni, sar il-ġustizzja meta 8 weeks before l-awtorità ta' djar għaddiet il-permess. Lesta? Iwa, lesta. Din tolbok tweġi. Jiena kont Ministru s-sena ta' qabel l-elezzjoni, jiġifieri biss. Jiġifieri kull deċiżjoni li ħadd jien bħala Ministru bil-forsi ttieħdet qabel l-elezzjoni.